I'm abandoning you. Sa dan it-tant għandna lit-teacher Dundun li studja dwar bosta insetti differenti u nixtiequ nistaqsuh dwar l-insett id-dudu li nitlemaħ fid-dar. Il-lejla tajba teach. Lejlek ukoll ħi. Inti għaw raġġo, il-bilgo. Ejja ħi. Kont nagħlem il-missierek, saqsih. Sellili għalih. Jew sellili għalih. Issa rigward l-insett. Bħalma tafu jiena fissat l-insetti ġifieri l-insetti nħobbhom jien. Jiena dak id-dodo partikolari veru innotajtu, innotajtu. Kbir. Taħseb għax minnaw iżu dubbiena der, il-kobor mhux li tantu kbir. Efem, jiena ma frajt inti, ma jiena minn hawnhekk nista' ngħidlek li forsi bħala tul m'hemmx. Ma dodo fiħek, tax, attenti jien. Xi ġifieri, jien qed nitkellem dwar l-insett li daħal fil-makeup room. Fil-makeup room? Ma rajtux fil-makeup room da. Ta' dak il-qasidet tal-ġejk. Imma la xaxettajt imma d-dudu tiegħu fiħek għax tul m'għandu xejn. Ma d-dudu hekk fih.